Shame on you. Diżastru assolut. Il-bikiti iktarhom f'dak l-istat u l-ħmieġ. Qatt ma rajt l-isptar f'din is-sitwazzjoni. Dawn huma wħud mill-kummenti fuq il-medja soċjali wara li Net News ippubblika artiklu dwar is-sitwazzjoni diżastruża li fih jinsab l-isptar Mater Dei li aktar kemm jgħaddi żmien iktar qed tkompli tigrava bis-sitwazzjoni titfa' pressjoni kbira fuq it-tobba, l-infermieri u l-istaff kollu li ta' kuljum qegħdin isibuha diffiċli ferm sabiex ilaħqu mal-ħtiġijiet tal-pazjenti u kaġun ta' dan il-kwalità tal-kura qed tiġi kompromessa. Fil-fatt kienu bosta dawk li bċanfira wara l-oħra li l-Gvern Laburista saħqu li hawn problema kbira ta' kif qed titmexxa s-sistema tas-saħħa f'pajjiżna għad-detriment tal-poplu Malti u tal-istaff li qed jipprova jagħmel minn kollox biex ilaħħaq mal-influss qawwi ta' pazjenti li qed jidħlu ta' kuljum. Mhux bil-fors pajjiż mifquh bil-barranin u l-Gvern moħħu biex iġib iżjed għax hekk ikollu ekonomija tajba, pajjiż ġungla ġibtuh. Morru hemm majjuwan ħataraw bajnejkom. Alla ħares ikolkom l-eżistakom hemm għax tal-mistħija tieħu qatta jkollok bżonn l-isptar ħaqna aħjar. Oħrajn spjegaw li taħt mexxija ta' Gvern Laburista hemm problemi kbar fis-settur tas-saħħa. Dan għaliex apparti li Mater Dei jinsab mimli bil-pazjenti, bl-infermiera u l-professjonisti tas-saħħa jinsabu mkisrin bix-xogħol enormi li waqa' fuqhom, għandna ammont kbir ta' mediċini out of stock u sa dan it-tant il-Gvern ta' Roberta Bela qiegħed jinjora dawn il-problemi serji li qed jikbru ma' kull ġurnata li tgħaddi. St. Luke's qiegħed jiterra dan l-ispazju kollu moħli. Lanqas mediċini m'hemm diżastru kbir. Il-pajjiż qed ifalli liċ-ċittadini tiegħu. Imma l-Gvern korrott li għandna imliena bil-barranin. Mela l-Maltin telqu minn Malta u l-barranin deħlin. Diversi persuni esprimew id-dispjaċir u r-rabja tagħhom għal dak li għamel Gvern Laburista meta sera it-tlet sptarijiet minħal il-poplu Malti u tom lil barranin għal prezz redikolu. Uħud saħqu li dinija serqa kontinwa kif dawn għadhom jingħataw il-miljuni fis-sena minn fuq dar il-poplu. U fl-istess ħin mu jsir xejn għax it-telqa fl-isptar San Luqa għadha tirrenja. Dan fil-waqt li l-appell ġenerali kien wieħed sabiex jittieħdu d-deċiżjonijiet immedjatament u s-sitwazzjoni fis-settur tas-saħħa ma tibqax tmur mill-ħażin għall-ar, iżda titjieb sabiex il-pazjenti jingħata s-servizz li ħaqqu verament.